Fil-11 nofsa filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat akkumpanjat minn Martu Michel xeħed il-vot tiegħu għal dan ir-referendum fil-post tal-votazzjoni f'Bumarrat. Hemmhekk huwa kien milquh mill-Kummissarju Elettorali Ewlieni Xavier Gawci. Joseph Muscat tefa' il-vot tiegħu fil-kaxxa numru 513. F'kummenti li ta' wara lill-mezzi tax-xandir, Joseph Muscat qal li jkun xi jkun ir-riżultat ta' dan ir-referendum jemmen li l-maġġoranza trid tiġi rispettata, iżda qal li l-minoranza ma tistax tiġi injorata. Mhux ikun ir-riżultat tal-lum nemmen li l-maġġoranza trid tiġi irrispettata u l-minoranza ma tistax tiġi injorata. U naħseb ikun xi jkun ir-riżultat dak huwa dak li rridu nżommu moħħna bħala Maltin u Għawċin u rridu naraw ukoll li minn għada wara jitħabbar ir-riżultat nibdew nħarsu l-qudiem lejn ixxu soħra importanti li għandu l-pajjiż.